Dalwaqt llum f'Gadget ser niltaqgħu ma' influencer u Lorinda Mamo. Din rat artiklu li ktibna ħna fuq Gadget partikolari u ħanaraw kif qed jgħin lit-tifel tagħha. Ser insiru nafu wkoll dwar din app ġdida li ħajkollna hawnhekk f'Malta, Charge My Ride app. Qed naraw kif qed taħdem jew le naf li kien hemm ħafna tgergir fuq din u aħna llum fil-programm se nirrispondu d-domandi kollha tagħkom. U ma nistgħux ma nsemmux ovvjament lil Nanna Mer din apparently sabet seba' xi għajdut fuqi u xi qlajja ma nafx x'inhi. Għandi kursi ta' nkun naf. Insomma bqgħu hemmhekk 60 sekonda pawża qasira u narawkom dalwaqt. Dan il-television huwa 4K LED Smart Android TV. Philips Televisions li għandhom it-teknoloġija tal-Ambilight li toħloq atmosfera vera sabiħa fil-kamra fejn tkun. Għandu inbuilt Wi-Fi kif ukoll Bluetooth u mis-sekonda li tixallu mill-ewwel tista' tara YouTube jew Netflix u tintefa' relax. Waħda mill-vantaġġi li jkollok meta jkollok Android TV li huwa tista' tuża l-vuċi tiegħek biex tikkontrolla t-television anki kull device li għandek id-dar li huwa Google Assist compatible. Dan il-television għandu P5 chipset ifisser li huwa vera fast biex jillowdja l-apps kif ukoll jissapportja Dolby Atmos u Dolby Vision. Grazzi għas-sistema Android tista' tikkastomizja l-home screen totalment u tpoġġi l-iktar apps jew programmi li tara direttament hemm. Bħala daqs jibdew minn 32 inch u jibqgħu tilajn sa 75 inch bħal dan li għandi warajja u jibdew minn prezz ta' €319. Philips Ambilight mingħand A to Z Electronics. Hello, already, Kung Fu. Karate Kid. Hello, nilqawkom. Mela, merħba f'Gadgets, imma. 35 ġurnata l-bot mill-miliet. Lallu di ġabdi tot il-ġurnata. Mela, importanti, x'ħadd tixtrili. Dejjem kull sena l-istess domanda, sa naraw. Anyway, ma parti minn hekk illum ġurnata importanti. Iva, ħafna. Ħala, x'inhi? Illum, Name Your PC Day. Ġifieri inti trid tagħti isem lill-computer tiegħek. Tiegħek għandu isem tiegħu? Tiegħek għandu isem? Ma nafx meta nkun Boy jew girl meta nkun okej le raġel, meta nkun okej ħan, meta ma nkunx okej u jqabbiżhom li ma nafx. Taf kastija jiena mara. Hija f'kastija mara. Mara. Meta affarijiet ma jkunx qed jaħdmu. Daqshekk, Ma dejjem nkun warajt. Kellek ġieli tajt isem lil xi prodott jew xi ħaġa li għandek li vera ma tagħmilx sens? Naf per eżempju robot cleaner naħseb. Qed issemmi robot cleaner. Jiena tifel Iva, robot cleaner ta' isem. X'inhu? Glory. Glory. Għax meta tixal tgħidlek I am Glory. Allura Tajba, bitni. Mhijiex ditta ta' ġestek tajt dal-modelli Jiena jsemmi l-tates nagħti, dawk ikunu. Tates, u hija ma ovvjament għaddihom ismiet il-tates kif għajt ngħidilhom. Insomma, Martina Mouse semmitu jew Catch semmitu. Mouse u John Cat. U John Cat l-editor tagħna, insomma, anyway. Aħna naraw ħafna affarijiet fil-programm tal-lum u infatti ħanibdew bil-ewwel biex immorru għal feature li huwa interessanti li meta titkellem fuq il-kelma pollution, normalment inti taħseb fil-exhaust tal-karozzi jew ta' ċimnija, imma hemm xi ħaġa jgħidula noise pollution li jekk di titla' ħafna tista' tikkrea stress. Aħna rajna kif hawn Malta niċċekkjaw il-livelli ta' noise pollution. L-ERA hija l-awtorità li tirregola l-livelli tal-ħsejjes ambjentali. Ġifieri s-sorsi li ġejjin minn traffiku, industrija fuq skala kbira u avjazzjoni. Parti mix-xogħol tal-ERA huwa li tiżviluppa mappi akustiċi jew noise maps kif insejħulhom aħna permezz ta' numru ta' data sets li niġbru data li ġejja mit-traffiku bħal huma n-numru ta' vetturi li għaddej mit-toroq, il-veloċità li għaddej biha, eċetera. L-istess data sets kollha jiġu imdaħħlin ġew mudell, jagħmel rendering u jiġġenera l-livelli tal-ħoss li ġejjin appropju minn dawn is-sorsi. Ġifieri jkollna mappi separati għal dak li huwa ġej mill-ħsejjes ambjentali, tal-traffiku u tal-avjazzjoni eżempju. L-ERA mbagħad tuża dawn il-livelli biex tagħmel il-policy tagħha, tagħmel iktar riċerka, eċetera. Għalhekk l-ERA mbagħad trid tagħmel il-monitoraġġ biex tiverifika li dak li ġie kalkulat permezz tal-model ikun jista' jivverifika li huma tajbin.
Mela, l-era għandna diversi apparat u instrumenti li nużaw biex inkejlu il-level tal-ħoss. Fosthom eżempju għandna dawn il-handheld devices li nużawhom on a short-term monitoring session għall-argument ta' sija. Fil-waqt li meta nkunu rridu nkejlu għal iktar tul ta' żmien, jiena f'eżempju ġimagħtejn, nużaw il-vettura tagħna li nsejħulha noise van fejn hawnhekk nkunu nistgħu narmaw il-mast fejn jistgħu jintramaw l-instrumenti relatati ma' dak kollu li għandna bżonn, ġifieri fosthom ikollna il-microphone li nistgħu narmaw jew fuq tripod jew mal-vettura stess. Apparti minn hekk ukoll għandna traffic radar sensor li jkun jista' ġifieri l-mod ta' kif narmaw il-van fit-triq ikun jista' jagħmel configuration ta' triq billi jġib il-numru ta' vetturi kif ukoll l-speed kif semmejt li huwa għaddej mit-triq. L-istess informazzjoni mill-map app mbagħad nużawha biex inkunu nistgħu nevalwaw u narfu areas li huma pjuttost nsejħulhom noise hotspot areas. Ġifieri bekk mbagħad minħabba il-Noise Action Plan li huwa wkoll parti mid-direttiva tal-ħsejjes ambjentali, inkunu rridu naraw liema areas għandna bżonn nipproteġu biex innaqsu l-livelli tal-ħoss, jew areas oħrajn li nsejħulhom bħala quiet areas li huma pjuttost skwiti, nippreservaw kemm jista' jkun il-livell tal-ħoss hemmhekk. U magħna llum fil-programm għandna l-Abigail Kutajjar li kienet waħda mill-enġiniera fuq dan il-proġett ta' Charging Infrastructure. Hi Abigail, grazzi tal-li għedawek. Hi Rachel. Jiena ħansaqsik fuq dawn il-charging points, fej ser jisiru, kemm ħajkun hemm, tista' tispjegalna daqsxejn iktar fuq dal-proġett kollu? Kien hemm studju dettaljat ħafna, kien hemm komunikazzjoni wkoll ma' stakeholders differenti, pereżempju ma' local councils, ma' nies importaturi, ma' wkoll studji fuq fejn huma l-postijiet li l-iktar hemm bżonn nimpoġġu charging points u bekk ovvjament irnexxina nikkaverjaw 70 lokalità. U ovvjament nafu li hemm ċertu hotspots bħal ta' Sliema u ta' Xbiex f'dawk il-lokalitajiet kemm ħajkun hemm? Aħna targetjajna li at least ikun hemm charging point f'kull lokalità, fil-fatt mhux kull konsil lokali morna lil minn hekk. Bej wieħed ieħor pereżempju ta' Sliema ħajkun hemm xi 5 charging points ġifier mal-erja ta' Sliema, ovvjament dejjem kien bi premessa li n-nies u local councils partikolari ikunu qegħdin jaħdmu id fit magħna. Ġifieri dak li qegħdin nimplementaw ukoll jiddependi mill-kollaborazzjoni mill-local councils. F'liema sens? Ġifieri kien importanti li pereżempju kien hemm lokalitajiet fejn il-local councils ma xtaqux li nagħmlu din l-implementazzjoni. Ħabba parking issues. Ħabba parking issues. Issa fil-verità x'tajjeb li nispjegaw. Jiena nemmen u dejjem ngħidha di anke local councils u s-sindki, il-fatt li int qed tagħti l-istess opportunità li xi ħadd li qiegħed buys vehicle, ġifieri vettura konvenzjonali, qed tagħtih opportunità li dan jista' jiċċarġja wkoll tagħtih parking space, naħseb turi li l-kunsill lokali qed jagħtu wkoll ċertu livell ta' ugwaljanza. Ġifieri m'għandniex narawha li daw il-karozzi qed jieħdulna l-parking, imma aktar kemm ma jmur, aktar ħajkollna karozzi, ovvjament aktar ħajkun hemm bżonn ta' dawn il- U fil-fatt hemm challenges oħra bħal meta karozza normali tipparkja wkoll fi-charging pillars, charging points u hemmhekk ovvjament qed tieħu spazju għal xi ħadd li vera għandu bżonn jiċċarġa l-karozza tiegħu biex ikun jista' isuq, ovvjament u jasal minn destinazzjoni għal oħra. Minn issa l-qudiem l-implementazzjoni tal-infurzar ħatibda tiżdied. Issa din ħanaraw tiżdied iktar, manka minn issa n-nies li ikun hemm xi tip ta' parking bay li suppost allokat għal electric vehicles jew plug-in hybrid u dan qed jiġi okkupat buys vehicle, ġifieri b'vettura konvenzjonali, in-nies jistgħu jċemplu fuq in-numru li ħajkun hemm fl-erja partikolari jew il-leża jew nkella l-operatur ta' charging pillar u aħna mal-ewwel immorru u neħħu dik il-vettura. Very good. U l-app antika li kienet taħdem ma' charging pillars li kienet ovvjament installati fl-2013, dik kienet turik mappa fejn ovvjament turik il-points fejn qegħdin dawn il-charging pillars. Din ħatibqem kif ser taħdem. Tajjeb li nispjegaw in-nies li ħajkun hemm żewġ tipi ta' apps bħalissa eżistenti sakemm ikun hemm il-qalba għas-sistema li hija aktar ġdida. Ġifieri bħalissa n-nies jistgħu xorta jagħmlu login ma' żewġ apps, imma
l-app il-ġdida ħatkun jisimha Charge My Ride. Xtaqna ntuha anka marketing ġdid ħalli dak li jkun jista' jirrelata magħha. Ħatkun available fuq iż-żewġ operating systems, jiġifieri kemm l-iOS u anka Android u din dak li jkun jista' jiddownloadja anka minn issa. U biex inkun nista' naċċessa charging point, qabel kien hemm subscription fee ta' ċertu ammont, forsi tispjegana x'kienet u x'ħaj jiġri issa bil-app il-ġdida. Mela, Iva sewa qed tgħid kien hemm charges different, ġifieri kellek membership fee ta' €100, dik tkun mal-ewwel darba, imbagħad għandek kellek il-monthly service charge, jew monthly subscription fee. Apparti da kollu tariffa qabel kienet ta' 20 ċenteżmu għal kull unit. Issa is-sistema kif ħadd tkun issa avolja tiċċarġa jekk hux slow to medium jew inkella fast charger, il-subscription fee hija waived off, ġifieri mhux ħajkollok aktar subscription fee, il-membership fee hija wkoll waived off, mhux ħajkun hemm Mhux ħajkollek dak il-€100 tal-bidu u l-monthly charging fee, okay. U r-raġuni hija li morna għal pay as you go system, ġifieri inti tħallas ta' dak kollu li qed tikkonsma. U fil-fatt it-tariffi huma irħas minn dawk li kien hemm, ġifieri tariffi kollha kemm l-standard e-drive u anke l-fast e-drive huma irħas mill-20 ċenteżmu għal kull unit. Ovvjament din tgħin għax issa tiżdiedu iktar karozzi fis-suq u allura tiġi iktar feasible. Eżattament. Ukoll. U jekk jien għandi l-electric car u rrid niċċarġja f'nofs tal-lejl, ovvjament mort bil-lejl tfajt hemmhekk fil-parking bay, x'ha jiġi eżatt minn dil-karozza ħa nibġi ċċarġjata tal-lejl kollu. Ma nippretendux li xi ħadd li jrieqed fit-tlieta filgħodu jrid jinżel u jneħħi l-karozza. Jiġifieri jekk xi ħadd jipparkja l-karozza matul il-lejl minn ċertu ħin partikolari, jiġifieri bejn wieħed u ieħor jekk jipparkja karozza pereżempju fil-11 ta' bil-lejl sa' 6 ta' filgħodu, dak ovvjament jiġi waived off u m'għandux għalfejn joqgħod jinżel u jneħħi l-karozza. Iżda jekk xi ħadd għax kien qed tkun hemm każijiet bħal dawn jipparkja matul il-ġurnata u jokkupa l-ispazju u jibqa' jokkupa l-ispazju f'dak il-każ ħajkun obbligat biex ineħħi l-karozza. Issem situazzjoni oħra għaw ħafna uffiċini li għandhom ħafna ħaddiema li jista' jkun issa dawn fil-futur qarib ħajjixtru karozzi elettriċi. Daw ħajkun hemm inċentivi li fil-car park ta' dawn l-uffiċini ta' dawn il-binjiet ikun hemm charging points. Iva, l-ewwel ħaġa tajjeb li ngħidu li bħalissa eżistenzament huwa obbligu li kull binja li hija ġdida jew inkella li ħadd tiġi majorly retrofitted tagħmel taħseb għal charging point. Uffiċini u le, ġifri anka binja privata? Iva, ġifri kemm jekk tkun residential building u anka commercial building, ġifri ġa hemm l-obbligu. Imma lilin mill-obbligu ħankunu qegħdin ovvjament mindu issa f'dat tranzizzjoni li għamilna huwa li ħriġna policy paper u regulation għal publicly accessible charging pillars, ġifri anka pilastri li qegħdin fil-area privata imma ħajkunu għal aċċess għal pubbliku. F'dak il-każ m'għadix ġifieri mhux biss il-gvern jista' jidħol għalihom, imma kumpanija privata li tara business case tajjeb għal dan il-business jista' wkoll jinstalla l-pilastri tiegħu ovvjament joffrihom għall pubbliku. Importanti li dejjem ikunu interoperable il-pilastri ġifieri jikkomunikaw bejniethom u wkoll joffru ad hoc charging. Ad hoc charging ifisser li l-operatur partikolari m'għandux għalfejn jobbliga lil xi ħadd biex meta jmur jiċċarġja għand operatur ieħor ikollu xi forma ta' reġistrazzjoni għax ikun hemm qbil bejn operatur u ieħor. Hemm il-helpline li huwa 24/7, ġifieri jistgħu jċemplu fix-xien iridu u hemm ukoll il-website li hija www.chargemyride.mt. Grazzi Abigail tal-li kont magħna u ta' din l-informazzjoni li żgur dawk kollha li qed tifittxu karozza ġdida elettrika issa għandhom aktar informazzjoni f'idejhom li nistgħu immexxu l-Malta quddiem f'dan il-teknoloġija u l-avvanz mal-ambjent tagħna. Issa ħammorru għal break qasir u wara ħanaraw Nanna Mere apparently għala ċeqlaqja fuq din nixtieq nara. Dalwaqt fuq Gadgets. Ara x'delali, ha.
Da xi 4 snin ilu, jew 3 snin ilu kemm ilu, ma isma' nanota. 3 snin ilu telessa. Isma' għax tibda tmur tpaċ fil-pjazza u tikkrea rumors minn hawn sawdex. Però aħna li qed nagħmlu b'Morpheus huwa li qed immorru step iktar minn hekk. Billi qed inżidu l-intelligenza artifiċjali, qegħdin immorru step ieħor u noħolqu għodda li tista' tkun iktar effettiva ma' dawn in-nies. Mela, jien nixtieq nurik the pick of the week. Kienet nara dawn is-sikel, fejn ġbuni hu. Ta' gadgets u l-G. U bat għandijaw, u bat għandijaw. Kif timla mobile għadu ġdid kollu stickers. Anyways. Għaxa ġbuni. Jiena nixtieq nurik il-pick of the week. Ma nafx għax inti naf li ma tantx issegwi social media, allura kun naġġornak daqsxejn. Inti xogħolok fil-ġimgħa u fil-ġimgħa kull ġimgħa taġġorni għani fid-dinja ta' social media. Fil-fatt kien hemm dan ir-ritratt fejn tara dak il-luzzu hemmhekk u charging point. Electric Luzzu. X'taħseb? Ovvjament biex imma ħelba kif ġiet li trattu minn ħassibha vera. Ġobni l-mod kif jaħseb moħħu. X'jiġifieri mhijiex? Għalik ġist Luzzu mal-art u hemm charging station fiċin dejja kombinazzjoni u. U hemm kif tħotti ritratt. Mhux il-luzzu mhux tal-electric ġifieri. Leta. Żgur. Bas ma nafx. Safejna fin le. Imma ma jirix m'hemmx wire qabad. Ara ma jaħrablu xejn għax kont sa ngħidu ara dik kienet fake news. Fil-fatt dak il-charging point. Just a fun photo. Naħseb kien Photoshop ukoll il-charging point. Jista' jkun bażjoni kien hemm Imma Luzzu u tajba hemm charging point. Imma ara fejn se ara n-nies joħolmu idea. Tara, għaliex le? Għaliex le? Namlu floating charging points ġo l-baħar. Le, għandna bżonn u l-baħar kemm ngħidu fuq l-art u fuq l-arja. L-baħar ukoll. Il-problema tal-baħar ġiġa kont rajt nafu għadik. Il-problema tal-baħar hija il-baħar għandek very high resistance. Ġifri karozza, roti, jekk timbuttat tibqa' sejra. Ġifri m'għandek bżonn daqshekk saħħa biex tmexxija. Imbagħar le, il-baħar għandek constant friction. L-ammont ta' enerġija li għandek bżonn hija b'saħħitha wisq imma eventwalment naslu wkoll. U issa fejn ħammorru issa? Jiena smajt li tajt kontri għanna n-namer għala ċaqlajja fuq. Tara biex tkun taf. Għana daw il-sejjes. Iwa ħallina ħani u naqra teb il-kwiet, iwa kif kollox rridu. Iwa sala ġejtaw, issa. Ejja naraw il-problem. Isma di. Li tkun miegħek. Dik l-antipatika. Rachel, mux taħsek antipatika, miskina, ma Rachel, Jaqaw. Xiex jaw. Jaqaw. Ma jimżaw, xiex jaw jaw. Għaj kolla xieħor. Baby. Jina ħanajlek rajta d-batċet naqra, Jina rajta d-batċet. Għala, għara, s-simak palissa. U nikkonferma, għara. Għara. Temx qed tara nan. Għara, xtellali, Da xi 4 snin ilu, jew 3 snin ilu kemm ilu, ma isma' nanota. 3 snin ilu telessa. Isma' għax tibda tmur tpaċ fil-pjazza u tikkrea rumors minn hawn sawdex. Isma' meta tara daw l-affarijiet fuq Facebook, ara sew qabel ara. Jekk ara taraw fuq hawnhekk jgħidlek Facebook Memories. Ħallum eżempju 3 snin ilu, 4 snin ilu. Mhux issa dak, imta attenta mhux tmuraw fil-pjazza u toqgħod pat li Rachel pregnant u Umura rabbat. Taħħa, ejja għoto kwieta, għadna għax dil-bicċa vera tajba, jarħat titħaq. Kienet helwa, Le, tajba, ma dak xie 3 snin 4 snin ilu. Ma 4, 4 jew 3 għanda. 2018, għandek Ara sow qabel ma titkellem. Dajra. Għandek nuċċali daqs Wall Street ta' karozza, għandek bżon tissumja daqsek biex tara. U għanan, ħanaraw il-programma xil-bicċa vera tajba, għan missijawa. Meta taraw post fuq Facebook qabel ma taqbżu għal-konklużjoni, araw sow il-post. Min għamilha, kemm ilha hemm fixin f'liema ġurnata saret. U għodu attenti għas Facebook jerġa' jtellalek posts mill-passat biex ifakrek il-memori. Araw li dawk huma memori mhux taħsbu li qed tiġri xi ħaġa kif ġrat lil nannamer li ma kienx qed tiġri dak il-ħin kienet ġrat xi 3 snin ilu. Mela, waqt li Rachel ovvjament qed taħli l-ħin fuq social media, jiena ngħidilkom. Mhux qed naħli l-ħin. Għawem għax tal-waqt ħajkollna
Fi emoji! Qed nippostja dik l-istorja li għat li għamil xi invenzjoni d-dar fuq tal-whatever. Tad-dreams. All right, mhux qed taħli li. U hekk. Taħli, taħli. Jiena Aldo Brinkat u din hija l-esperjenza tiegħi bit-Tax Neo 2T. 3, 2, 1. Huwa komdu, silenzjuż, direct drive, ġifieri ħadħoss iktar il-feel ta' cycling. Jekk għaddej fuq il-trim ħarbta, ħadħoss dak iċ-ċaqliq fuq il-pedali. Tista' tinqala għandek ir-rota tiegħek stess, taqla r-rota, twaħħalha u meta trid toħroġ bir-rota barra. Din hija t-top of the series sa ngħidula hekk. Device li takkomoda kemm il-beginner, amateur u anke min huwa aktar avvanzat fiċ-ċikliżmu. Mill-esperjenza tiegħi, dan it-trainer huwa safe, tajjeb ħabba temp, xemxu xita, tista' tagħmel training u konvenjenti għax ma taħlix ħin. Imbagħad poġġejt fuq ir-rota u bdejt. Jiena nfakkarkom fil-kompetizzjoni tagħna ta' Move Emoji fejn tistgħu tmorru fuq Facebook u ssibu l-post, tiscrolljaw, ssibu l-post tagħna u tippruvaw taqtaw il-film b'dawn l-emojis li għandkom fuq l-iskrin fil-fatt qed taraw 4 emojis hemmhekk. Issu jidher film tal-biża. Ma jiena ma nafx x'inhu da. Marru hemmhekk u ħudu ħsem fil-kompetizzjoni. Jiena wkoll rejx nsaqsik xi ħaġa. Ġieli rajtu dan il-video li qed tara fuq l-iskrin bħalissa. Tar dak il-kelb. ċett jagħmel. Dak il-kelb qed juża dawk il-buttuni, ovvjament trejnjawh minn qabel biex jikkomunika ma' sidu. Bażikament jiġi jitkellem. Kull buttuna tkun kelma. Eżempju, inti minflok jimbaħ jew jippunta jista' juża daw il-buttuni biex jistaqsi x'ixtieq jew x'qed jipprova jgħid lil sidu. Jien nixtieq nara xi kelb hawn Malta jippruva forsi l-kelb ta' Valentina Rossi, pereżempju. Bit-training. Jew il-klip ta' Ben Camil. Eżatt, trid titrejnhom u jistgħu jagħmluhom. Nippruvaw. U infatti nibqgħu fuq is-suġġett ta' social media ħmod naraw it-top 5 TikTok videos ta' din il-ġimgħa. You guys know that you can flip things in a pan by just flipping the pan? You've been using a can opener wrong this whole time, dude. It doesn't go sideways. It's supposed to go flat like this. And then you twist it along this way. Okay, so I just did the whole thing the flat way, and look, the can opens the correct way without having to dig your fingers around in there. If you want to quickly stop a pot of water from boiling over, just put a wooden spoon on top of it. This works because the wood is hydrophobic, which means that it can't absorb the water, and instead it just punctures the surface tension of the bubbles. This is a flexible seaweed-like electricity generator that harvests wave energy. It sways like seaweed in ocean waves on the surface and underwater, and generates electricity by rubbing different materials against each other, which makes them efficient and also durable in both calm and harsh conditions. The electricity generated would mainly be used for things like ocean sensors and lights on top of buoys, which could power the Internet of Things out in the oceans, which normally have to get their batteries replaced pretty regularly. But in the future, massive scaled-up versions could power bigger things like lighthouses or even be built into huge underwater power stations. This is still at a proof of concept stage, but I think it's a really cool idea that is taking inspiration from nature to solve our future needs. But what about you? What do you think of this whole idea? Bummer. Oh, take this. Okay. Changing a light bulb with a drone.
rejx, kif taf, milux Facebook ħabru il-metaverse tagħhom li hija dinja virtwali fejn taqgħu n-nies. Kulħadd tagħmel imma xi ħaġa interessanti li ħarġet fl-aħbarijiet u meta smajtat vera laqas għaddiet minn rasi hija li Second Life hija logħba ta' sistema ta' metaverse fejn in-nies jgħixu f'dinja virtwali li ilha teżisti għal ħafna snin. U mhux hekk biss, waqt il-COVID dan il-Second Life kien sploda x'in-nies li ma setgħux joħorġu. Ma x'inhu Second Life? Second Life huwa metaverse fejn inti tgħix tieni ħajja tiegħek. Fid-dinja virtwali tagħmel ma' nies, tagħmel karriera, tagħmel il-flus hija. Imma żgur ħad tkun l-istess. Le, inti jekk kellek tiddiskrivi. Jew inti għandek l-avatar tiegħek f'Second Life, kif taħseb? Jekk kellek tiddeskrivi l-kelma metaverse hija dinja virtwali fejn qed tgħix fiha. Issa, Second Life hija metaverse. Infatti kien hemm intervista minn għand il-kumpaniji kbar ta' l-aħbarijiet magħhom u saqsawhom intkom x'taħsbu fuq il-fatt li intkom ilkom għaddejjin b'idea ta' metaverse għal ħafna snin u issa x'qalu Facebook kulħadd qed jaqbes. X'inhi l-opinjoni tiegħek? Le, it's good marketing. Jiena pereżempju ma kontx naf Second Life, ma naf metaverse. Le, vera. Għamilni f'gaċċit ukoll, ma kontx tisma'. Ma mhux daqshekk popolari għalija. Miljuni ta' nies hemm. Le, miljuni u miljuni u jagħmlu flus karriera. Imma ngħidlek xi kultant inti meta toħloq kunċett u forsi tifrejmi mod differenti, ġifieri il-fatt li anke l-marketing kif qed isir tiegħu. Cool, ġifieri it makes it more approachable forsi għal ċertu nies. Jiena kien hemm ħafna kummenti taħt li-postja Mark u minn beda jgħidu isma' jiena ma nafx fejn sejrin b'din-dinja virtwali qed ninkwieta ġifieri. Issa wkoll interessanti hija din waqt din l-intervista saqsew imma lilkom kif affettwatkom il-fatt li Facebook ħabbru l-metaverse. U r-risposta tagħkom qalu thank you. Għax splodow iktar fil-memberships ta' din il-Second Life sistema li jeżisti. Ġifieri, li interessanti li sfortunatament aħna niffollow wis ċertu brand names u we're blinded to everything they say. Jekk inti Facebook qed tgħid. Le għalhekk jekk inti tieqaf u tara il-fatt li din idea ma ħarġix biha Mark Zuckerberg. Imma forsi għandu idea li irridu naraw. Li għandu fondi u l-lotta għandu il-VR tal-li kien ta' Oculus li xtara dik it-teknoloġija, ovvjament l-intenzjoni li jibda juża għal din il-break. Naraw fejn ħammorru. Issa ħammorru għal-break. Għal-break Iva ħammorru niltaqgħu ma' influencer fuq Instagram, nsejħulu influencer Lorinda Mamo, li grazzi għal wieħed mill-artikli ta' Gadgets din sabet gadget li ħajjejn it-tifel tagħha. Ma nabqgħu hemm wara reklami. Dalwaqt fuq Gadgets. Knowing that I have to do something to him that's hurting him is horrible. And for him, at least, he can get through most of the treatment period with being distracted by something. And in fact, he was a lot calmer. He has been a lot calmer when he uses it. Mela rejx, għan nitkellmu fuq teknoloġija vera interessanti li qed issir hawn Malta ġew l-Università ta' Malta u l-isem ukoll ġobni u jien naħseb hekk dawn huma nerds bħali naħseb ħadu l-isem mill-film The Matrix, Morpheus, software jismu Morpheus. Issa dan is-software jaħdem mod li jitik din id-distraction billi tilab logħba u waqt li inti qed tilab din il-logħba ovvjament qed tikkonċentra fuq il-logħba tiġi distratt minn xi uġieħ li qed tħoss. Imma jaħdem b'mod li jiġifieri jekk jinduna li waqt il-logħba tara ħuta u inti qed tweġġaq dak il-ħin tkun iktar konċentrat fuq il-ħuta jimmodifika skont ir-reactions. Imma ma nagħtux iktar fin-dettall ħana u l-features ukoll kellna xi ħadd li ra dan il-post tagħna u marret biex tipprova. Yes, ħana naraw ftit. Tlaqna. 3, 2, 1, action. So basically, Henry was born with a condition called prune belly syndrome, which is a lack of abdominal muscle. And also the lack of development of the organs in the abdominal area. So you have your kidneys, your intestines, your bladder,
everything basically in that order. So normally, for example, he has to have catheters done every 3 hours to drain his bladder because since like the muscle, it's hard for him to drain normally. So we have to insert a catheter through the side of his belly to drain the bladder. If you're inserting a tube into a bladder or something in the body, obviously I don't know, for example, when it's gonna hit the wall or something, and it's painful for him. I found out through the Gadgets article. In fact, I was flipping through your stories. Obviously, I clicked it right away to read all about it. And, I said I have to get in touch to learn more and to find out what this is all about. And, we got connected and they said, we can give you a set to try and see how it can help Henry. Morpheus hija logħba tal-virtual reality bilan li tgħin lin-nies li qegħdin ibatu bluġieħ billi jaħsbu u jiffukaw fuq affarijiet rilassanti. Inti tkun fuq ferrovija, tipprova tilħaq high score waqt li qiegħed tara xejn isbieħ. Henry huwa tifel li pprova din it-tip ta' terapija u ma jistax jaqla jneħ minn fuqu. Step 1. Put the watch on close onto your wrist, not on your wrist, at the top of your wrist. It's a VR system with software that they have been building over a few years. So you have the VR, you have a smartwatch that connects, that reads your heart rate, and it connects to the phone, which you put in the VR headset. The AI reads your heart rate, and obviously, depending on the heart rate, it will give you different features of the game that you're playing. So it's completely hands-free. So obviously if you're in the hospital or if you have to do something with treatment, then you don't have to worry about that. And the more you play it, the more it learns about your rhythm and your patterns and your heart rate. So it knows that, for example, if it shows fish and you're in pain and you feel calmer, like Henry would when he sees a fish, he's happier. It will the next time kind of read how you're feeling or how you're going to feel and show you the fish. So the more you play it, the better, obviously, it will respond to you. Tkellimna man nies involuti fil-kreazzjoni ta' Morpheus biex nifmu aktar l-iskop u sa fejn din it-teknoloġija tista' tasal. Morpheus hija logħba li ġġib flimkien il-konċetti ta' artificial intelligence u virtual reality. Il-ħsieb ta' Morpheus huwa li nipprovdu għodda lill-individwi li għaddejjin minn kura li qed tikkawżalhom xi forma ta' uġigħ. Virtual reality waħedha diġà ġiet użata biex tilħaq dan lan, però aħna li qed nagħmlu b'Morpheus huwa li qed immorru step iktar minn hekk. Billi qed inżidu l-intelligenza artifiċjali qegħdin immorru step ieħor u noħolqu għodda li tista' tkun iktar effettiva ma' dawn in-nies. Bħalissa qed naraw li inqasmu din il-logħba ma' tfal li qegħdin jieħdu l-kura tagħhom fl-isptar tal-onkoloġija, però iktar il-qudiem nixtieq ukoll li s-sistema tagħna nagħtuha lill-individwi oħrajn li għandhom xi forma ta' uġigħ, però mhux neċessarjament huma tfal. Il-ħsieb tal-logħba huwa li nipprovdu dik li ngħidula distraction therapy. So distraction therapy fit-kliem sempliċi hija tip ta' terapija li tinvolvi tagħmel xi tip ta' distrazzjoni lill-persuna biex il-persuna tixxifti l-fokus tagħha minn fuq l-uġigħ għal xi ħaġa oħra. Issa li qed nagħmlu b'Morpheus huwa li qed nagħmlu din id-distraction therapy imma tru l-logħba. Infatti minn esperimenti li għamilna jidher li f'ċerta każi naqqasna jew aħjar żidna t-toleranza għall-uġigħ b'iktar minn 80%. Well, normally we have to instill this solution and he has to stay with it for 30 minutes. So instead of before, for example, he would be screaming, because literally he screams because he doesn't like it, it would be less, For me, it's not as heart-wrenching because knowing that I have to do something to him that's hurting him is horrible. And for him, at least, he can get through most of the treatment period with being distracted by something. And in fact, he was a lot calmer. He has been a lot calmer when he uses it. L-idea bdiet propju meta kont ġewwa l-Stanford Medical School. Ġieda kont l-Amerika biex nippreżenta paper ta' xogħol li għamilna propju fuq virtual reality autism u meta kont hemmhekk rajt sistema simili għal di. Meta rajt is-sistema mill-ewwel ġietni idea f'moħħi u għadt tisma' din nistgħu nimpruvjaw dis-sistema u fil-fatt il-xogħol li għamilna hekk irnexxinna nimpruvjaw by 30%. Ġifieri l-ispirazzjoni propju bdiet minn hemmhekk.
L-isem propju huwa akronim li tfisser Method of Reducing Pain Helping Everyone Undergoing Suffering. Ukoll Morpheus huwa the Greek god of dreams. Mela l-idea tagħna li permezz ta' l-application aħna nistgħu nagħtu ħolm jew speranza lil dawk in-nies li għaddejjin mhix forma ta' sofferenza propju biex jistgħu jinsew l-uġieħ li għandhom imqara l-naqra u joħolmu bi ġranet aħjar meta jistgħu jkunu mingħajr uġieħ. Mill-esperimenti li għamilna jidher li taħdem f'ħafna tipi ta' uġieħ, però ma neskludix li jaf ikun hemm xi forma ta' uġieħ fejn ma taħdimx. Ma ninsewx li l-uġieħ għalkemm jiena u inti jista' jkollna l-istess tip ta' uġieħ, però jista' jkun inħossuh b'mod differenti. Forsi dak li huwa uġieħ ta' 5 għalija, forsi għalik huwa uġieħ ta' 7. Ġifieri hemm l-element suġġettiv. Fil-waqt li jista' jgħin ħafna u mill-esperimenti tagħna jidher li jgħin ħafna nies, però jista' jkun hemm każijiet ukoll fejn sfortunatament ma jirnexxilux. Even with painkillers or medication, he already takes a lot of medication. We're adjusting medications all the time. When it is very painful, in fact, I do tell him, listen, do you want a painkiller? But if we can avoid it by using something like a gadget, I prefer to stay away from an extra pill and give him the gadget instead. I think they have to work hand in hand. There are things which you can fix without medication, but I think they have to complement each other. How surprised we would be if there were if we were aliens. You have a very vivid imagination, huh? Very. Din hija l-ikbar sodisfazzjon għalina li naraw xi ħadd sar jaf teknoloġija grazzi għal gadgets u rnexxiela tajn ukoll dawn it-tip ta' teknoloġiji huma l-aħjar tip ngħidu hekk dik hija. Naqbel miegħek u ma kienx l-aħjar mod tista' tgħid kif stajna nagħlqu il-programm tagħna tal-gadgets. U fil-fatt nixtieq nibda billi nirringrazzja l-sponsors prinċipali tal-programm tagħna li huma BT Commercial, Oxford House, Go, Mita, Ultimate, Esplora kif ukoll Duracell. U nirringrazzja wkoll l-sponsors tiegħi personali l-Thomas Hair Studio għal xari kif ukoll l-Ellisha Dwifer tiegħi u Healthy for Life għad-dieta bilanċjata u għal healthy lifestyle tiegħi. Ukoll ovvjament nixtieq nirringrazzja lilkom li taraw il-programm u kalla rrid nerġgħu narakom bħallum ġimgħa oħra u nagħlqu bil-frażi l-ġdida tagħna li hija Gadgets Be More. Taw najnku, lejnu lilkom bax anki. Bitta nuċċali. Najdlek? Ħadbiddel id-dinja. Ħadbiddel id-dinja. Għalarik, nuċċali, jkun fid-lam imur id-dawl. Mara ħammur lem, mara ħi, ma nifliħekx.